Taħsbu li jekk nagħmlu l-isrib jimxu jkollna ħafna aktar xaħmet l-art f'Malta? Ħawadkom mhux veru. U għandkom raġuna x'ħawadna wkoll il dawk in-nies kollha li għamilnilhom il-Vox Pop. Ammur ħanaraw dan il-feature flimkien. U kemm tieħu tema l-kafe? Kemm nieħu Tema l-kafe. tema l-kafe? Tema l-kafe, ġifieri ġast ngħidlek tema. Ma taħux tema l-kafe? Kemm nieħu tema l-kafe? Kemm tieħu? Tema l-kafe. U taħseb li d-dwarf rabbits jistgħu jgħixu fuq il-minimum wage? Snirġa tirrepeti. Taħseb li d-dwarf rabbits jistgħu jgħixu fuq il-minimum wage u jekk jistgħu kemm taħseb li jbiqalhom karrotti once li jixtru l-ikel u jħallsu l-kela? Ma nafx nista' nirrispondik. Ma tantx li fehmta fuq l-mistoqsija ma tantx fehmta. Jekk naqbad kelb unqaxru qisu l-jun, il-klieb l-oħra jirrispettaw iktar? Ma naħsibx. Ma naħsibx li jifmew li ħajkun differenti. Kolli kelb unqaxru qisu l-jun. Taħseb li l-klieb l-oħra ituħ iktar apprezzament? M'għandix idea. Taħseb, Iva. Ekku kolli nsaqsik il-piżelli ma lim speċi ta' xadini għamlu. Il-piżelli. Ma jagħmlu ma l-ebda tip ta' speċi ta' xadini naħseb jien. Piżelli. Ma lim speċi ta' xadini. Orangutan? Ma nafx. Okay. Jekk naqbdu grupp srib u nalmu għam jimxu, taħseb li jkollna żieda fl-ammont ta' xaħmet l-art ġo Malta? Jekk naqbdu xiex, ma nafx, naħseb. Jekk naqbdu ħafna srib u nalmu għam jimxu, ikollna żieda ta' xaħmet l-art Malta? Hija mistoqsija stramba. Banana, mill-limna ħaġġit qaxxara biex tiġi toma ta' basla. Minna ħad isfel. Minn fuq. U taħseb li tates li qegħdin l-imsida għandhom jingħataw breathalyzers ħabba n-nugrofon? Tates! Breathalyzers! Hemm budget għalih. Naħseb li jekk min naf jisu biex tates toqgħod iddur magħhom u tagħtihom breathalyzers naħseb ma nafx. Jiddependi fuq il-kuntest ma mhux qed niffollowja. Taħseb li tfal taħt id-9 xhur għandhom jitlu fid-dinja tax-xogħol? Taħt id-9 xhur. Fista jkun. Tbu li tfal taħt id-9 xhur għandhom jitlu fid-dinja tax-xogħol? Taħt kemm? Taħt id-9 xhur? Le, Le. Taħseb li jitrabi ta' taħt id-9 xhur għandhom jitlu fid-dinja tax-xogħol? Le, ma. Si, xu. Kulli tfal taħt id-9 xhur għandhom jitlu fid-dinja tax-xogħol? Iwa. U mill-1 sa 10 kemm taħseb li għandek żmien? Mill-1 sa 10? 5. U mill-1 sa 10 kemm taħseb li għandek żmien? Kemm għandi żmien jien? Impossibbli, jew. U mill-1 sa 10 kemm taħseb li għandek żmien? Naf kemm għandi żmien. Ma mill-1 sa 10 kemm taħseb li għandek? 4. U mill-1 sa 10 kemm taħseb li għandek żmien? 18.